Il-viżjoni tal-Gvern għall-ekonomija Maltija għad-deċenju li jmiss imħabbra mill-Prim Ministru kienet imfaħra minn diversi persuni minn oqsma differenti huma elenkaw aspetti differenti ta' din il-viżjoni li ser isservi bħala bażi soda mhux biss għall-10 snin li ġejjin iżda għal ġenerazzjonijiet sħaħ. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb fissret il-viżjoni tal-Gvern bħala waħda li tħares fit-tul u li minna anke jistgħu jgawdu ġenerazzjonijiet sħaħ. Hija viżjoni li taħdem fit-tul għaliex dawn huma il-fatturi li jikkontribwixxu għall-attività ekonomika, ġifieri mhumiex fed tal-mument. L-edukazzjoni hija xi ħaġa li dejjem għandek bżonna, l-ambjent dejjem għandek bżonnu, mhix industrija tissa bħal meta nittargetjaw settur partikolari, imma hija strateġija li tista' tibni fuqha fuq ġenerazzjonijiet. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Awċija għall-Iżvilupp Reġjonali qal li l-viżjoni ekonomika msejsa fuq 3 prinċipji tħares lil familji jgħixu ħajja aħjar. Dan id-dokument huwa verament tajjeb u tinduna li wara hemm ċertu ħsieb. Id-dokument qed jipproponi li ħarsu lejn indikaturi li jħarsu lejn il-kwalità tal-ħajja hija qabżam fil-quddiem. Qed issir enfasi li forsi fil-passat ma konniex nagħmlu fejn qegħdin nillinkjaw iżjed kwalità tal-ħajja, it-tkabbir ekonomiku mal-governanza u dawn naħseb qegħdin nagħmlu dik il-qabża ta' kwalità fil-mod kif qegħdin naraw il-mixja tagħna bħala pajjiż fl-10 snin li ġejjin. Wayne Pisani minn Grant Thornton għamel enfasi partikolari dwar il-konsultazzjoni mal-pubbliku dwar din il-viżjoni. Il-fatt li il-proċess qed isir fuq konsultazzjoni pubblika huwa aspett importanti ħafna għaliex il-viżjoni ta' pajjiż ma tistax biss tiġi mħaddna mill-gvern imma ovvjament irid hemm partiċipazzjoni tal-residenti Maltin u l-komunità Maltija. Lil Xwiereb saqsejnija wkoll dwar l-importanza li jkollna industrija stabbli biex il-viżjoni ekonomika li tħares ukoll lejn ħiliet ġodda tal-ħaddiema tkun fattibbli. L-irkupru bil-mod qed naraw il-fatt li l-industrija tat-turiżmu bdiet iddur ir-rota hemmhekk nafu li għandha impatt kbir fuq l-ekonomija kollha. Kenna setturi li reġgħu tajjeb, jiġifieri l-manifattura reġgħet tajjeb, il-kostruzzjoni reġgħet tajjeb, parti mis-servizzi reġgħu wkoll. Għandek ukoll setturi li waslu biex jirriformaw ruhom. Intant, meta kienet qed titħabbar il-viżjoni ekonomika tal-Gvern, Harold Rush, il-kap eżekuttiv tal-kumpanija tat-telekomunikazzjoni Melita, sar li s-suċċess ta' Malta fit-tilqim kontra l-COVID-19 ser iservi bħala pjattaforma għall-investiment dirett barrani. Every morning or whenever people read newspapers today, they see the rankings of the countries in the world on the vaccination success, and Malta is topping that ranking, and this is a strong impact. Malta has a very good framework for companies to grow. It's a growing economy, so that helps. We have a stable legislation, so that's all good.